Fil-budget, il-Gvern ma ħabbar ebda investimenti jew proġetti ġodda. Fl-istess waqt li l-pajjiż tajjar 400 miljun fdil mimli frodi u li sar bħadma ma' Vaintis u Stewart. Wara li l-qorti konfermat din is-serqa, il-membri tal-Gvern qed jibqgħu jaħbu kemm verament insterqu miljuni f'dan id-deal skandaluż. Bl-iktar riċenti tkun is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg illi baqgħet taħrab mistoqsija sempliċi ta' Net News biex tagħti iċ-ċifra eżatta ta' kemm il-poplu Malti huwa x'insteraq. Kemm hi ċifra eżatti? Mhijiex ċifra li għattajdu intom, ġifri ħarsu jien is-sentenza u tkun hemmhekk. Ma kemm hi eżatta? Għandek ċifra eżatta? Mhix 400 miljun skonto. Però kemm hi eżatta? Kif qedtlek diġà rispondejtek u fil-fatt hemm dik il-ċifra li tinsab fis-sentenza wkoll. Fl-istess jum Net News taqsa l-istess mistoqsija lill-Ministru Rodriguez. Iżda minkejja li issa għaddew 15 minn dul qorti konfermati s-serq b'konfoffa mal-Gvern Laburista huwa ma kienx kapaċi jagħtina ċifra ta' kemm kienet din is-serqa. Il-poplu Malti qed ngħidu li nsterqulu 400 miljun euro, ġifieri għalik dawn huma xejn. Dak xi jgħid Bernard Grek u l-Partit Nazzjonali. Mela tista' tgħidli kemm inti stess tgħidli ċifra. Kemm hi ċifra? Tista' tini ċifra eżatti, ġifieri li din gidba. Tista' tieli ċifra mela. Diġà wieġibti. Jiġri mhux ħadd ċifra, m'għandekx ċifra fuqek. Fl-aħħar jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek ressaq mozzjoni fil-Parlament biex jisforza li l-Gvern iġib lura minn Vaintis u Stewart l-400 miljun euro li l-Labor tom għall-isptarijiet San Luqa, Kerin Grek u l-Isptar Ġenerali Tawdex. Sissa, il-Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa baqa' ma' abdazzjoni. Il-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grek flimkien ma' deputat nazzjonalista Adrian Delija fetħu kawża l-qorti biex ikomplu jippressaw lil Gaffa u lill-Avukat Ġenerali. U minkejja li huwa fatt magħruf li Kummissarju tal-Pulizija għadu m'għamel xejn dwar dan l-iskandlu, il-Ministru Byron Camilleri qed jibqa' jagħżel li joħroġ konqu għalih. Fl-opinjoni tiegħek bħala politiku jew bħala persuna taħseb li l-Kummissarju għandu jinvestiga? Jiena naħseb il-Kummissarju jinvestiga kollox taħt il-kappa tax-xemx mhux b'mod selettiv. Kristin Mamo għal Net News.